Fil-passat il-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili kienu jaħdmu sa 60 siegħa fil-ġimgħa b'rati baxxi ta' overtime mingħajr pensjoni tas-servizz u bla dritt li jsieħbu f'union. Dan ġie nnutat mill-Station Officer David Kassar waqt il-kabinet man nies li spjega kif fl-2003 taħt Gvern Nazzjonalista t-talbiet tagħhom ma ġewx ikkunsidrati u kellhom jirrikorru għal qorti biex jinstemaw. Mill-2013 l-hawn is-sitwazzjoni nbidlet b'mod sinifikanti e kif bdew jaħdmu f'kundizzjonijiet aħjar anke bil-ftehim settorjali ġdid tal-2020. Fl-2020 ġie l-ewwel ftehim settorjali li ġab bidliet importanti ħafna bħal 40 siegħa xogħol fil-ġimgħa li jfisser aktar ħin mal-familja. CPD allowance titjib fir-rata tal-overtime. Kulħadd ingħata l-iskala. Il-bis protettiv ġodda. Vetturi ġodda u żdiedu t-taħriġ anke barra minn Malta. Illum ukoll hemm skemi fejn min jibqa' jaħdem sa 29 sena servizz jingħata 23% mal-pensjoni aktar. U min jażel li jkompli 4 snin oħra jingħata nofs sena paga għal kull sena sa massimu ta' 4 snin. Colton Gregg Darmanin uffiċjal tal-Pulizija ukoll faħħar dan l-istess ftehim kollettiv. Infatti l-aħħar ftehim kollettiv kien pastoriku ħafna lina fejn l-ewwel darba l-unions ingħataw pjattaforma biex jagħtu s-sem dirett tagħhom. Nirringrazzjawkom tad-disponibilità tagħkom sabiex kontinwament tisimgħu s-suġġerimenti tagħna għat-titjib tal-kondizzjonijiet tax-xogħol. Raymond Zammit, il-President tal-Malta Police Officers Union, fakkar fl-importanza tal-unions u nota li hu ta' vantaġġ li jkun hemm maqda mal-gvern sabiex il-kundizzjonijiet ta' dawn il-ħaddiema ikomplu jitjiebu fi sfond tibdiliet kurrenti. Aħna fi żmien kienu jgħidulna intom korp dixxiplinat u ma tista' tagħmel xejn. Illum il-korp għadu dixxiplinat imma għandna union. Union li tagħmel differenza. Union li tiki dritt tal-avukat. L-union li ġilidna biex ikolla l-leħja u t-tatu. L-union li għanda l-protezzjoni tal-membri tagħna billi għanda l-bodycam. Deo Vella, segretarju tat-taqsima tal-korpi dixxiplinati uffiċjali tas-sigurtà u taqsima tal-infurzar tal-liġi fiħdan il-General Workers Union, elenka l-fatt li fis-snin moddija il-forzi dixxiplinati kienu jibżaw jikkomunikaw, iżda issa dan m'għadux il-każ. Provajna naslu, għax kont nitkellem kemm il-darba mal-esponenti dak iż-żmien tal-assoċjazzjoni minn kollox kienu jagħmlu. Minn kollox kienu jagħmlu u ma konniex nġibuha żewġ. U dejjem bil-biża li jekk nitkellmu hemm ċans ineħħulna l-25 sena servizz. Jekk insemmu miżura waħda biss li ksibna l-korpi dixxiplinati kollha. Dik li naħdmu 40 siegħa u nitħallsu tas-sigħat ekstra.